Fl-aħħar inizjattiva ġbir ta' fondi organizzata mill-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali li ġejja spikkaw il-flus li nagħtaw mill-membri tal-gabinett. L-istess membri li matul din il-leġislatura spiċċaw fiċ-ċentru ta' kontroversja għal 500 euro żieda fil-ġimgħa li taw lilhom infushom minn wara dar kulħadd. Bejniethom tmien membri tal-gabinett taw is-somma ta' kważi 70,000 euro, medja ta' 8,500 kull wieħed, flus li qalu l-inġabru mingħand il-ħbieb. Spikkaw is-somma li ngħatat mill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech li fl-aħħar leġislatura kien fiċ-ċentru ta' numru ta' allegazzjonijiet u kontroversji. Il-ħbieb kollha tal-partit qed joffru 17,000 euro. Spikkat ukoll is-somma ta' 15,000 euro li offra l-Ministru Chris Said. Biex barna s-somma ta' 15,200 euro. Somhom sostanzjali ta' flus waslu wkoll mingħand il-Ministri George Policino u Joe Kassar. Insomma hija ta' 10,300. Għandi somma ta' 9,000 euro. Il-kol qalu li dawn il-flus inġabru mill-ħbieb tagħhom. L-istess kif qal is-sindku tal-Mellieħa l-impjegat fl-uffiċċju tal-Prim-Ministru Robert Kutajjer li tal il-Partit Nazzjonalista aktar minn 14,000 euro. Ippermettili, Prim-Ministru, bi pjaċir nippreżentalek is-somma ta' 14,200 euro. Somma wkoll sinifikanti miġbura fi kliemu mid-distretti li se jikkontesta fihom il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Grazzi għal helpers tiegħi irnexxilna niġbru s-somma ta' 7,500 euro. Iżda s-somma li l-iktar li spekkat kienet dikki prezentata mis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Porcio Lever, il-persuna li fimel ta' propaganda li bat kien għall il-Partit Laborista huwa Sinjur u l-Partit Nazzjonalista mhuwiex. Bart is-somma ta' 48,000 euro. Matul l-aħħar leġislatura d-deputat Franco De Bono kien tqabbad mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex ifassal abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi, anke jekk De Bono nnifsu kien qal li ma sa pajnuna ta' xejn. Franco De Bono lesta x-xogħol tiegħu u ppreżenta l-abbozz li l-Prim Ministru kważi sentejn ilu, iżda minn kien li l-Prim Ministru ntrabat li l-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti tkun għaddiet qabel l-elezzjoni ġenerali ta' 9 ta' Marzu baqa' ma sar xejn.